L-inċident seħħ fit-30 ta' Marzu li għadda. Xahar wara li reġa' daħal għax-xogħol il-kaptan Mario Grech irrifjuta li jabbi il-massimu tal-passiġġieri għaliex kien hemm xi ċertifikati skaduti. Minħabba f'hekk huwa għabba biss nofs il-passiġġiera, jiġifieri 450 passiġġier. Sorsi informati tajjeb qalu lil dan l-istazzjon li ċ-ċertifikat kien skada 6 ijiem qabel ma ġara l-każ. Il-persuna inkarigata minn dawn iċ-ċertifikati huwa l-Operations Manager li qed jiġi investigat mill-Pulizija wara li l-għada li ġara l-każ allegatament għeddet lill-kaptan quddiem ir-residenza tiegħu. Ir-regolatur tal-GoZo Channel li hija Transport Malta baqgħet siekta u m'għamlet l-ebda investigazzjoni. L-istess il-GoZo Channel illi lanqas ma ħadet azzjoni kontra l-Operations Manager li qabad u neħħa lill-kaptan mir-roster għal diversi jiem. Mistoqsi minn dan l-istazzjon jekk hix se ssir investigazzjoni indipendenti, il-Ministru Tonio Fenech wieġeb hekk. Fuq l-operat tal-kumpanija l-ewwel responsabbiltà tal-operat hija tal-bord. U allura l-bord irid ikun għandu responsabbiltà ma jistax jaħrabha u jgħid nagħmel inkjesta indipendenti. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, Tonio Fenech li huwa politikament responsabbli mill-GoZo Channel ma semma xejn fuq dan il-każ. Minflok irrefera għall-allegazzjonijiet li kien għamel il-Kaptan Grech sentejn u nofs ilu illi skont rapport tekniku waħda minnhom ir-riżultat illi kienet vera u konsegwenza tek irriżenja il-kap tar-riżorsi umani.